Illum ħanaqraw flimkien il-ktib Ċisju il-Fenek taċ-Ċarruta. Kitba ta' Carlo De Manuele. Ċisju ċraret fenek vera ħelu. Kulħadd inkieħ u għandu si itwal mill-oħra. Dik tal-lemin itwal minn tax-xelluk u allura dik tax-xelluk iqsar minn tal-lemin. Darba kien hemm mara li sabet biċċiet ta' drab żejjed tal-win differenti fil-ħanut tagħha. Ma kienitx taf x'ser taqbad tagħmel bihom. Kienet qed ħares mit-tieqa tal-ħanut ħosbina lejn siġra tal-lews. Lemħet fenek ċkejken u gustus taħ din is-siġra. Fatta, għajtet il-mara, għax issa kienet taf x'ser tħid b'dawk iċraret, fenek. L-isbaħ fenek li xi ħadd qatt seta' jkollu. Sebaħ l-għada u din il-mara kienet ġa qed tfassal id-drab u tħitu flimkien. Għajnejh kienu żewġ buttuni ċkejkna, widnejh twal twal u rqaq irqaq, imnieħ rutont qisu ċirata. Imma mlet żball, id-drab ma servijiex, allura saqajn il-fenek ma ġewx indaqs. Meta ċisu beda jitgħallem jimxi fil-moħbi biex ħadd ma jarah, beda jgħotor l-aġenba. Fil-għodu ċisu qam maħsud, kien daħal raġel fil-ħanut, u ċisu beda jibża. Dan ir-raġel ġabar il-kaxxa mimlija ġugarelli u kien ser jitlaq. Ara waqal fenek mill-kaxxa għal ir-raġel. Ir-raġel ġabar lil ċisu u tefgħu fil-kaxxa. Il-kaxxa tefaħħa fuq wara tal-van u beda jsuq. Ċisu ma kienx jaf fejn se jieħdu. Waslu f'post sabiħ ħafna, kien kollu xkaf f'bojot tal-injam qishom ftit migrufin. Ftit wara daħlet mara li bdiet tqalleb ġol l-kaxxa. Bdiet tofroq il-pupi u l-annimali għalihom u n-nies banda oħra. U ċisu baqa' waħdu fuq il-mejda. Meta l-mara ndunat li saqajn ċisju ma kienux indaqs, tefatu ġo offa taħt il-mejda. Fil-offa sab ċarruta tawwalija, minnaħa kienet roża u minnaħa l-oħra kienet ċelesti. Fil-għaxija waqa' l-frisk u għalhekk ċisju kebbeb iċ-ċarruta monqu biex ma jħoż bard. Fil-għodu ċisju qam maħsud, induna li kien hemm ħafna nies u kien hemm ħafna tfal ukoll. Tifla ċkrejkna biċfuf froża ma' xara kienet qed tiċċassa leh. F'daqqa waħda din bdiet werżaq, ċisju nħasad għax ħaseb li jagħmel xi ħaġa ħażina. Ixtruhuli mama jekk jogħġbok, ara kemm hu gustus. Bdiet taqbes u tola dit-tifla. M'għandunajtx li dak tas-subien irrispondita il-mara. Kif l-isned din it-tifla inxorta jogħġobni? Le binti mandunajċ li għandu siq iqsar mill-oħra. It-tifla poġġiet lil ċisu fuq l-ogħla xkaffa li seta' tilħaq. Ċisu kien vera kontent għax issa seta' jara kollox minn hemm fuq. Poġġa bil-qiegħda bejn pupa gustuża libsa kollox roża u wors li biss kollu oranġo. U sa fil-għaxija saru ħbieb. Imma fil-għodu daħlu n-nies u ħadu lill-pupa u lill-ors minn ħdejh u qatt ma reġgħu lura u ċisju ddispjaċih. Ftit wara ġew ħdejh pupi ġodda u reġgħu għamlu ħbieb, iżda reġa' ġara l-istess fi żmien qasir ħaduhom in-nies. Ċisju beda jistaqsi għaliex hu kien se jibqa' fuq li xkaffa waħdu. Meta tgħallem li ċ-ċelesti jħobuh l-aktar is-subien u r-roża l-bniet, beda jdawwar ix-xalla li kellu ma' onqu skont kif jidirlu hu. Darba waħda ritt jara x'jiġri jekk ma jbiddilix. Daħlet mara pulita tħaressin il-pupi fuq l-ixkafef, ma kellix tfal magħha u kienet tidher xi ftit ikkonfonduta. Laqgħet għall-fenek biex xalla ma' rasu. Għażiż fenek taċ-ċarruta, ser nażel lilek biex twennes lill-libni li jinsab marit l-isptar u għan itu maħħa. ċisu sar jaf li t-tifel kellu qalbu tajba u mal-ewwel tħabbeb miegħu. U minn dakinhar ċisju sab mama u ħuh ma' min jilab.
Grazzi tal-li segwejtuna, naqraw flimkien.